Fil-ftuħ tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista bit-tema Malta Żagħżugħa, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li gvern ġdid nazzjonalista jiżgura li jagħti kwalità ta' ħajja tajba lil kulħadd. Intervistat minn 3 ġurnalisti fosthom il-ġurnalista tal-PBS Ruta Majra, Dr. Grech qal li l-iżvilupp dejjem kien importanti imma ma jistax isir skapitu ta' ħaddieħor. Qal li gvern nazzjonalista jagħmel studju li bih jara kull lokalità kemm tiflaħ żvilupp. Dwar il-pjani lokali huwa qal li bit-tibdil tal-2006 kulħadd kien jaf fejn qiegħed. Irrimarka li issa l-gvern irid jibdilhom biex jaqdi żviluppatur wieħed. Mistoqsi jekk qatt iltaqax mal-iżviluppatur ta' Villa Rosa Anton Camilleri u jekk tax donazzjoni lill Partit Nazzjonalista, Dr. Grech qal li hu obbligu tal-politiċi li jiltaqgħu ma' kulħadd. Qal li hu jiltaqa' ma' kulħadd iżda ma jħalli lil ħadd jikkundizzjonah. Dwar donazzjonijiet għalli jagħti garanzija li ma ħad donazzjoni minn ħadd. Star li ilu jimbotta lill-gvern biex idaħħal il-liġi tal-finanzjament tal-partiti u jirrimarka li l-Partit Nazzjonalista ma ħall l-ebda proprjetà kif qal ħareġ ftit jimilu f'każin tal-Partit Laburista f'Ħallija u issa ġie deċiż li l-poplu Malti jrid irott lura dawn il-flus. Dwar il-grilling ta' Glenn Micallef bħala l-kariga ta' Kummissarju Ewropew, Dr. Grech qal li awguralu iżda qal li l-gvern tilef l-opportunità li jieħu l-Kummissarjat tal-Mediterran. Dwar l-abort għal il-Partit Nazzjonalista kienu għadu favur il-ħajja. Mistoqsi dwar il-liġi tal-kannabis, Dr. Grech għal li gvern nazzjonalista jimmodifika għax għal li mhux aċċettabbli li jsir tipjib tagħha fi spazju pubbliku. Skontu l-gvern għata qalbu li jsolvi l-problema ta' traffiku u l-infrastruttura għal li l-Partit Nazzjonalista jagħti lotja biex familja tneħħi l-karozza għal 5 snin. Għal li fil-replika l-budget se jkompli juri l-modell ekonomiku propost mill-Partit Nazzjonalista u kif se jindirizza l-akkomodazzjoni, is-saħħa, l-edukazzjoni, ix-xogħol ta' kwalità u l-faqar li qal qed jiżdied biktar nies imorru jiklu soup kitchens. Tem jgħid li dan hu gvern li qed joħnoq il-libertà tan-nies li qed jikser ordni tal-qorti bħalma qal li ġara dil-ġimgħa fuq il-PBS meta xxandru spots politiċi li skontu jmorru kontra l-liġi.